X'għandu tfal? Mis-Sonja bdiet magħkom biex flimkien nkunu nistgħu naqraw xi ħsejjes, kliem, frażijiet kif ukoll sentenzi bil-Malti. Ikun tajjeb ukoll li ħdejkom ikun hemm xi ħadd akbar minnkom ħalli meta taqraw ikun jista' jiċċekkja li qegħdin taqraw sew. Mela, ħanibdew bil-ħsejjes tfal. Proset indunajtu li din ngħiduha differenti mill-Ingliż għax bil-Malti ngħiduha hekk. Proset ngħiduha differenti wkoll għax bil-Malti din ngħidula ċ. Proset tassew għax indunajtu li bil-Malti din ngħidula x. Issa ngħaddu għall-kliem. Pas-soltu l-ewwel pass jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tlaqna tfal. Te. ċar. Elf. Cool. Rix. Xieħ. It-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes imma mbagħad il-kelma se tgħiduha intom. It-tielet pass, kollox f'idejkom. Jien kull ma ħanamelu li nipponta lejn il-ħsejjes. Issa tfal, għandi il-kliem. Naf li tafu taqrawhom sewwa. Infakkarkom illi l-aħħar żewġ kelmiet ikunu tas-set tad-darba l-oħra, jiġifieri ta' set 1.3. Tlaqna tfal. Issa, ħanibdew il-frażijiet u s-sentenzi. Tajjeb bravi ħafna tfal, għax naf illi billi din għandha l-punt tal-interrogazzjoni, intom rajtuha billi staqsejtu l-mistoqsija. Tfal, illum dan li għandi kollox għalikom sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa tfal!